Fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew il-poplu mhux biżżejjed Malta enerġija pożittiva. Iżda reġajat Malta tagħna il-koll. Meta kien qiegħed jindirizza folla kbira fil-Ħamrun li nġabret biex tiċċelebra r-rebħa tal-Partit Laburista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser is-sinifikat tal-għajta Malta tagħna l-koll. Għalli b'din l-għajta dan il-Gvern irnexxielu jbiddel lil Malta. Illum hija l-ġurnata illi fija mela għandna Malta tagħna l-koll li qed taħdem, illi qed tirnexxi, illi l-poplu irid il-pożittività u mhux in-negattività. Fil-Gallerija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Prim Ministru kien akkumpanjat minn Martu Michel u tmexxija tal-Partit Laburista. Għalli wara rebħa oħra assoluta dan il-Gvern xorta se jibqa' saqajh mal-art u se jibqa' jaħdem għal poplu Malti wawċi kollu. Rebħa relattivament diffiċli għal partit li jkun fil-Gvern. L-iskur u nassigura lil kulħadd illi mhijiex ħatikbrilna rasna, ħankomplu nkunu man-nies, ħankomplu nkunu magħkom ta' kuljum, ta' kuljum. Intant il-Prim Ministru żied jgħid li jekk qabel kien jagħti l-100% tiegħu mill-lejla se jibda jagħti l-200%. Esprima wkoll ottimiżmu għall-futur. L-isbaħ jiem għal dan il-pajjiż għadhom ġejjin, il-kbir għadu ġej. Uħbib tiegħi nilaqdu flimkien flajtit li jaqduna l-koll ta' Malta tagħna l-koll u Malta enerġija pożittiva.